Għadhom kif daqqu s-sija ta' filgħodu tal-ħamis 11 ta' Diċembru 1986. Fis-satra ta' dak il-lejl, pulizija jħabbat mal-bib tal-familja ta' Pietru Pawl Busuttil. Pietru Pawl jinżel minn sottu u jmur jiftaħ. Ftaħt? Għettu x'għandkom bżonn? Għalli għandna bżonn immorru sal-farm. Pietru Pawl imur ir-razzett mal-pulizija u hemmhekk isib iktar u iktar pulizija jistennewh. Ħadd ma jgħidlu għal xiex qegħdin hemm, x'iridu. Jordnawlu biex jiftaħ u Pietru Pawl jobdi mill-ewwel. Għalli jiftaħ issa, l-ispettur. Ftaħt u mill-ewwel indikaw għal fuq ix-xelluk, għall-kamra fejn kont inżomm il-malef, il-ġwies u dal-affarijiet. Il-pulizija jibdew ifittxu fir-razzett ta' Pietru Pawl u wara ftit indikaw li hemm xkora taħt it-tibni bida jqalleb bil-pala u sabu xkora li ma kienx tiegħi qatt ma kelli bħala xkora jien. Għalli dix fiek, ma nafx, dik mhix tiegħi. Il-pulizija jiftħu l-xkora. Fetaħa u minna waqgħu jisu żrar. Esplosiv, jien ma kontx naf x'ġifieri qatt ma kelli esplosiv jien. Il-pulizija jkomplu jfittxu. Jagħmlu l-lejl sħiħ iqalbu f'kull kantuniera tar-razzett. Jieħdu ritratt ta' kollox, ta' kull kantuniera. It-tfittxija tieqaf għal ħabta tal-5:30 ta' filgħodu. Komplew ifittxu jqalbu jagħmlu insomma. Ma sabu xejn. Ħallewni hemm saru xi 5:30 ta' filgħodu, ħallewni bitlet pulizija miegħu ma telqu l-isfel. Ftit tal-ħin wara, Pietru Pawl jitlob lill-pulizija li baqgħu hemm miegħu biex ituħ permess ħalli jagħlef il-bejjem. X'intlabt il-permess u huma ċemplu xi ħadd uffiċjal id-depo. Għalulu mhux issa x'in ngħidulek aħna. Tuħ il-permess jidħol. Ara pjan kif kien maħdum. Meta tawni il-permess biex nidħol jien dħalt u dħalt il-ġewwa. X'inhu jsir barra ma kontx naf. 5 sigħat wara, il-11 ta' filgħodu, jerġgħu jiġu aktar pulizija fir-razzett ta' Pietru Pawl. Tibda tfittxija oħra. Reġgħu daħlu fl-ewwel kamra li tħanna fl-ewwel search, għalli dik x'inhi mill-ewwel fuq ċint. Fuq ċint. U dawn qablu f'gidba kbira. Għaliex? Għaliex meta kien hemm l-ewwel search u ttieħdu bosta ritratti, iċ-ċnut kollha kienu vojta fir-ritratti u għaw inqabdu huma kien qisem vesta. Għadin niftakar. Kien fiha qisu Mickey Mouse fuqha din il-vesta. Għalli ferraħ narawx fiha, tu ma missiex, jien ma mistejt xejn. Ferraħħu u nisma' bum mal-art, waqgħet xi ħaġa. U toħroġ minnha arma. Werritni ma li rajt, ma xi qatt ma rajt armi. L-arma hija mgeżżura fil-ħaxixa. Il-pulizija preżenti f'Ħalsafi jinformaw lill-kummissarju tal-pulizija ta' dak iż-żmien Lawrence Pulicino li ftit tal-ħin wara jasal fuq il-post. L-ex-president għalli ermijaw, għajdlu minn fejn ġibta. Ħalli ngħinuk fil-qorti. Għatlu minn xejn tidħol qorti. Ara kont għadni. Għalli ma tidħolx il-qorti, sejba bħal di. Ma tidħolx il-qorti għalli. Għatlu nidħol qorti fuq xi. Għalli fuq dawn li sibnier, dak mhux tiegħi. Għalli kulħadd jgħidilna kull meta mmorru x'imkien u nsibu xi sejba, dak mhux tiegħi. Xi ħriġna barra. Għal xi kwarta search hemm ġewwa jagħmlu aċċess u dan. Il-kummissarju għalli inti taf li qiegħed li ħajtek mitmuma, hemmhekk ix-xokjani. Għatlu jien ħajtek mitmuma, għalli fa ħajtek mitmuma. Ħajtek mitmuma li x'għamilt jien. Dak kien bdejt niftakar fil-mara u tfal. Se jagħmlu minn ajri. Għalli maġena ruħek int qiegħed ġew vulkan jali baqbaq. Il-pulizija jitilgħu fuq il-bejt tar-razzett biex jieħdu iktar ritratti. Pietru Pawl jitla' magħhom. Indu ngħid li x-xibka maqluha. Mqaċċta l-injam minn fuq kien mqaċċat. U ħadd ir-ruħ. Qed titla' minn hemm l-ispettur. U li qed titla' ħtar minn fejn daħluli. Il-bambira fani minn xari u qbatt dak il-ħin minn fejn daħlu. Ittawwat l-isfel hekk u nara it-kaxkir mal-ħajt minn fejn tkaxkar minn kien. Il-pulizija tieħu ritratti li riedet u tieħu wkoll ritratti tat-toqba fix-xibka, ritratti li juru li minn dik it-toqba kien jgħaddi bniedem. Lil Pietru Pawl jieħduh id-depo. U niżluni l-isfel ġovan tal-klieb. Daqshekk smoni lili. Ma kellhomx wiesa imma fini xejn. Ma kellhomx wiesa f'korozza għalija. Ġovan tal-klieb daqshekk jistmawh il-bniedem daw. Ġovan tal-klieb ma niċċaqlaqx u jxommu li widnejja.
il-klieb. Tista' timmaġina. Is-Sibt 13 ta' Diċembru 1986, id-9 ta' filgħaxija. Lil Pietru Pawl Busuttil jgħidulu biss se jakkużaw. U bidi jgħidli li jien għamilt il-bomba ta' gazin tal-Labor, jien għattu jgħint, għalli jgħint, li jien kelli ħaxixa, li jien kelli l-esplosivi, li jien kelli arma, li jien ma nafx, li sparajt fuq il-pjant ta' ħalaxa. Tajjeb, laqqas kont naffijiġi jien biss. Bl-istess arma. U li sparajt fuq il-gazin tal-Gudja, u qtilt Raymond Caruana, għatlu jien, għalli jgħint, int. Issa Pietru Pawl jaf li dik l-arma qatlet. Qatlet l-żagħżugħ Raymond Caruana. Qatlet meta xi ħadd spara biha lejn il-Gażin Nazzjonalista tal-Gudja fil-lejl tal-5 ta' Diċembru 1986. Dak il-ħin ħassejt qisu xi ħadd waddabli il-ma kiesaħ, il-ma bis-silġ. Fuq saħti marret u ħanaqa. Ħarġuni barra biex u xenet il-talmanet ġej biex emanetjani. Ora flimma strimat sitwazzjoni ġabuni li. Dak il-ħin ikkolossajt. Il-menti baqgħu hemm, rajnejja nagħlqu għal kollox u qabbadni wieħed hekk, żammna kollox biex ma naqax. U bdejt nibki u ngħajjat, jien qtiltu Raymond, u mbagħad daħlu niġru ġewwa biex ma ngħajjat biex ma jismani ħadd. U jiena mitluf nonfoħ qalbi tħabbat 200%. U smajtu jgħidilhom, ora ma jmutxaw, ġibu tabib. U marru klinik tal-Furjana u ġabu tabib. U provaw u bellaw li l-kafe u xi ħaġa oħra ma nafx kienet jien. U ġiet tabib u xħena eżamina l-polz sab li għandi l-pressjoni. Smajtu jgħidilhom, għallhom għada għandu pressjoni mola Ġesu Kristu, x'għamiltulu dan? Għallu rajnu l-akkużi issa u ħassu ħażin. Għallhom da qiegħed imminenti li taħattak ta' qalb jitlaq. Imminenti qiegħed. Lil Pietru Pawl xorta waħda jaħduh il-qorti, imma l-maġistrat jiddeċiedi li postu huwa l-isptar. Minn hemm ħaduni l-isptar wiċċ il fuq, nofsi mejjet u nofsi ħaj, ma nitċaqlaqx. U mbagħad naf li ġiet il-mara waħda ħdejja. Qedtilha ma naħsibx li se terġa' tarani. Għattella meċin xosni b'saħħti xejn il-mara, tibki ħdejja. L-għada tal-lawni siti fuq, ġo kamra żgħira waħdi, bil-patron miegħi u bil-pulizija tlieta faċċa tiegħi għassa tiegħi. Suppost għassa tiegħi biex li ma jagħmel ħadd xejn. Intant fil-gazzetti jibdew jidhru ittri ta' solidarjetà lejn Pietru Pawl Busuttil. U kien hemm rixmata minnhom li kienu jġibu darba kuljum fil-gazzetta illi huma konvinti li innoċenti. Mhux huma biss ta' trekkwart tal-poplu Malti kien warajja naf. Kelli ħafna talb mietlob għalija, għadin iltaqa' ma' nies sallum ma nafhomx u jgħiduli kemm konna nibku dak iż-żmien fil-Kastija, kemm konna nitolbu għalik u jien sintendi nirringrazzjahom. Fil-miliet lil Pietru Pawl tasallu kartolina kbira. Kienu iffirmaw kartolina għall-miliet u firma fuqha. Naħseb kien hemm mijiet fuq affirmati dil-kartolina, ma kienx hemm wis iktar. Kartolina kbira kienet. Iżda l-Pietru Pawl kien hemm qed jaħseb frigal ferm iktar differenti għal dak il-miliet tal-1986. Kien ħadem il-pjan li jħallsu minni. Dal-pjan b'xi mod sajja bih l-avukat li kelli jien. U kien ġie xi jumej qabel, keċċi kulħadd il-barra. Għalli Pietru Pawl, billej moħħok hemm. Jiena xi qalli billej moħħok hemm. Kwida ma tantx għandu ħafna paroli. Kelma fiex tifel, fiex tiżen u daqshekk. Tus jaqtluni. Għalli qed tgħidu li biss billej moħħok hemm. Jien naħdem barra u inti ħsiebek hawn ġew. All right? Jumejn wara, l-isptar San Luqa. Għadhom kif daqqu nofs il-lejl. Inti fil-korrutur. Inti fil-korrutur qed jinħajjordu jien. Fejna. Dlam ċappa, kullimkien. Nixteri t-torċ. Tafaw ma s-saqaf u bdejt nara tiġri t-torċ jien, id-daw tagħha. Daħlu fil-kamra u ndunajt li qed jagħlqu l-bieb għax il-bieb iżeqżaq. Aġġieti għaj. Qal bdiet tħabbat u nitlob il-Bambin u l-San Pawl u l-Madonna. Smajt il-lukkett tat-tieqa jinfetaħ. L-ewwel għalqu l-bieb. Imbagħad marru li t-tieqa u fetħu l-lukkett biex jiftħu t-tieqa. Biex minn hemm modbuni għal-isfel, bist. Tajjeb.
Jien kont qiegħed xi 3 solari, 4 solari għoli. Tifhem. Tafa' it-torċ fuq wiċċi hekk. Biex inta fuq wiċċi ndur b'saħħti. Dak kien Alla ta' nissaħħa. Ndur b'saħħti fuqhom u ngħajjad. Ġej, ma mhux hekk ta' daqs baqra. Ġej, inħasdu. Wieħed minnhom rjal qed mill-ewwel. Għal qed orrajt. Għalli tajjex għalli għattu għafif taħtu għattiqa jien. Għafif taħtu għattiqa. Għalli biex naraw karċu tal-ispettur jedexaw. L-ispettur karċu għalli barra. Fl-entratura. Xħedħol bijan ġew. Fetħol tija biex jek kienu kun riqet. Jikxfuni bil-mot. Jaqbduni b-blom. U nibqa mietem misfel. Tajjeb. U l-kas jibqa fuq rasi. Daqsek. Dak kien il-pjan taħħom. Pietru Pawl jibża li se jerġgħu jippruvaw joqtluh. Jaħlef li kemm idum l-isptar San Luqa ma jalaqx iktar għajn majn. U hekk jagħmel. Però ma kontx norqod bil-lejl xejn fuq ġol-puturna bil-qiegħda. Naqra xi ħaġa fuq reliġjon. Għax ma stajtx ikolli la gazzetta u la romans xejn. Min sottu fl-isptar Pietru Pawl jitlob anke lill-akbar vittma ta' dan il-każ, il-mejjet Raymond Caruana. Kont nħares il-fuq u nkellem ir-Raymond. Ma kontx nafu r-Raymond Caruana għalih fillu. Ngħidu Raymond, int qiegħed fis-sema żgur naf li smajt li int kont tifel sewwa. Tajjeb. Int qiegħed l-bambin itlob għalih ħenna għalija ejni noħroġ minn dis-sitwazzjoni li jien qiegħed fiha minħabba qtil tiegħek. Ejni Raymond noħroġ minnha. 16 ta' Jannar 1987. Wara aktar minn xahar mill-arrest tiegħu lil Pietru Pawl iresquh il-qorti. L-akkużi minn 9 issa waqgħu għal 3. Issa se jakkużaw biss possess tal-ħaxixa, possess tal-esplussiv u possess ta' arma tan-nar. Permezz tal-avukat tiegħu il-professur Guido De Marco, Pietru Pawl jiddikjara ruħu mhux ħati. Il-maġistrat jiddeċiedi li Pietru Pawl Busuttil għandu jingħata l-libertà fuq pledġ. L-ewwel mort għand il-kunjata. Jifirħu bija jibku miegħi. Festa kienet dikinhar festa. Għalkemm għalija ma kienx festa. Kien nofs il-Kalvarju għadu għalija. Min hemm għad-dar u għalant l-ikbar ħabib ta' Pietru Pawl, Manuel Busuttil, missieru. Ħaduni u x'kien il-missieri niżel mit-taraġġ qastajtu ċansi niżel tlajt għalih jien fit-taraġġ għax kien jorqod fuq. Nitaq u nibku tnej flimkien għatlu s-salmi akbar ġejt jien, s-salmi akbar. Ma madomx miegħu wis għax tliet xhur wara l-istorja tiegħi. Il-missieri mhux ħadu Alla ta' għatluli. Missieri mitħabba fija. Bix-xokk li ħa bħalma ħadd jien. 3 attakki tal-qalb u missieri mar naħa l-oħra. Darba minnhom ġabuh l-isptar ħdejja u waħal miegħi ma rridx jitlaqni. Ma rridx jitlaqni għax jienu konna close. Konna barra ħdej xulxin. Noqogħdu ħdejġin fl-istess triq. Jitla' miegħi kuljum, jinżel miegħi kuljum l-għala meta kont inkun frank. Pietru Pawl iżur ukoll il-familja ta' Raymond Caruana. Dana fl-għaxija, laqqas il-pjetada, ħaduna għant il-familja ta' Raymond, laqgħuni ħafna, bkejna fl-imkien. Dak iż-żmien kien hemm rusa ta' Raymond ukoll, tip kemana. Giuseppe mill-ewwel nduna li mhix veru li qiegħed gidba, għalli mill-ewwel qedtilhom. Tibda l-kompilazzjoni. Fil-qorti jibda jinstema' l-każ ta' Pietru Pawl Busuttil. Beda jaqala il-ħmiġ kollu li kien hemm. U Gwida għamel xalata bihom. Dejju qabdu ma bejniethom. Wieħed jikdeb kontra l-ieħor. Spettur tal-Pulizija jinqabad jieħu ġurament fals. Jitressaq il-qorti u jinstab ħati. Lulju 1987. Wara martirju ta' 7 xhur, Pietru Pawl Busuttil jiġi liberat mill-akkużi kollha. Jiena spiċċajt ħriġt il-liberat minn l-akkużi kollha li l-pulizija resqu fil-konfront tiegħi. Fil-sentenza tiegħu qal fl-aħħar qal m'hemmx ombra ta' dubju dwar ir-reviżjoni tal-akkużat. Minkejja kollox, Pietru Pawl jistqar kemm il-darba li kemm hu u kemm il-familja tiegħu ħaffru u jibqgħu jaħfru lil kull mina minnhom il-ħsara. Naħfer, nerġa' ngħid naħfer kulħadd, il-kull min għamil lid-deni, kull min jrid jieħod li ħajti, naħfirlu. Però x-xewqa tiegħi waħda li l-ibda Malti ma jgħaddi minn dak il-kalvarju li għaddejt jien. Ara ma taħsbux li ma kienx hawn min għadda bħali ta' u ma nafux bih. Hawn min għadda bħali u hawn min indifin. Illum, 20 sena wara dan il-frame-up, l-effetti għadhom jinħassu sewwa. Pietru Pawl Busuttil ingħata kumpens mill-Istat, iżda l-konsegwenzi u d-dieqa li ġab miegħu dan il-frame-up għadhom jinħassu sal-ġurnata tal-lum.
li għandi val fuq ix-xelluk jibqa' jibrida d-dem, ma jalaqx. U dak qed imbagħad biħjien. Iċ-ċertifikat li għamil professur tiegħi, tajjeb, għamil li jien għandi 60% diżabilità u ta' dak ħadtu l-kumpensjien. U għad nixtri piloli sal-lum jien. Sal-lum, ma il-flus ċenu ma l-flus, jien saħħerit. U missier intallhom il-qabar kista jkun. Dak dritt jien. Kultant nkun naħdem fl-alqa tiegħi fil-kwiet hekk waħdi, inħares lejn l-alqa tiegħu u xewqa ważal biex ikolli li nara l-mistier jaħdem kif kont naraħ qabel 20 sena ilu. Però m'għandix ċans naraħ. L-alqa vojta, għadha vojta sal-lum u Manuel Bużittil ma jidirġa fija.